titjib fl-inċentivi fiskali għal pensjonijiet privati. Tul dawn l-aħħar 4 snin tajna inċentivi kemm lill-individwi li jinvestu f'pensjoni privata magħrufa bħal Third Pillar Pension Scheme kif ukoll lil min ħaddem li jiddeċiedi li joffri skema volontarja u mhux kontributorja min-naħa tal-impjegat qed nirreferi għall-iskema Voluntary Occupational Pension Scheme. Għas-sena d-dieħla se jkun hemm titjib f'dawn iż-żewġ skemi fejn sejrin inżidu l-ammont ta' investiment finanzjarju annwali il fuq li fuq hemm eżenzjoni ta' taxxa sa massimu ta' €2,000 kull sena. Barra minn hekk, it-tnaqqis ta' taxxa se jkun qed jiżdied minn 15 għal 25% għal dawk għall-employers. Kemm l-impjegati ukoll min ħaddem ser jibbenefikaw minn dan it-titjib fl-inċentiv fiskali.